L-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji ħabbret investiment ta' 12 miljun euro f'teknoloġija li se tkompli issaħħaħ is-servizz illi din diġà toffri lis-settur finanzjarju u bankarju lokali. L-irwol tal-Awtorità huwa li tissorvelja l-entitajiet illi fost l-oħrajn jispeċjalizzaw f'servizzi bankarji jew ta' assigurazzjoni. Filwaqt li grazzi għal liġi ġdida li daħlet fis-seħħ f'Novembru tal-2018 issa hija wkoll responsabbli minn setturi ġodda bħall-hekk imsejħa virtual financial assets u crypto assets. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Joseph Kuxkiri spjega li dan l-investiment il-ġdid se jagħmel tajjeb biex l-Awtorità ikollha mezzi aktar effiċjenti u sikuri fejn iżżomm l-informazzjoni. Biex ovvjament aħna jkollna għodda sofistikati u moderni fit-teknoloġija, sistemi ta' kif nimmaniġġjaw l-informazzjoni, kif nimmaniġġjaw id-data, biex ovvjament aħna nottienu dak il-livell ta' effiċjenza. Kuxkiri sostna li dan mhuwiex biss investiment fl-apparat teknoloġiku, iżda wkoll fil-madwar erba mit-timpjegat tal-Awtorità, numru li fi żmien li ġej mistenni jitlaq għal madwar 500. Riċentement ġieri fil-laptops u fis-sistemi ovvjament li investejna magħhom għandek madwar miljun euro. Il-ħaddiema anke jkunu iktar motivati, il-ħaddiema ta' jkollu iktar għodda sofistikati u moderni, ovvjament ikun iktar produttiv. U dik diġà qed naraw il-benefiċċji tagħha jseħħu. Żied ukoll li l-investiment bħal dan huwa pass eqreb lejn l-implementazzjoni sħiħa tal-pjan strateġiku tal-Awtorità. U allura l-Awtorità biex tkun tista' twettaq il-pjan strateġiku tagħha trid tinvesti fit-teknoloġija, trid taġġorna l-policies tagħha u toħroġ iktar regolamentazzjoni li tkun iktar moderna, tinvesti fil-ħaddiema, tinvesti fit-taħriġ u naħseb hekk l-Awtorità mbagħad tkun qiegħda f'pożizzjoni iktar b'saħħitha, tkun iktar robusta. Fost l-oħrajn, l-MFSA se taħdem biex issaħħaħ il-ġlieda tagħha kontra l-ħasil tal-flus. Kuxkiri spjega li bħalissa tim Malti ta' madwar 18 professjonist qed jieħdu taħriġ internazzjonali dwar dan. Parti minn hekk ukoll ġibna tim speċjalizzat minn barra, tim mill-Ingilterra li qegħdin jaħdmu magħna ilhom 6 xhur, fadlilhom 6 xhur oħra u r-rol tagħhom hu li jgħinuna biex indaħlu ċertu prattiċi iktar sofistikati u iktar moderni ta' kif aħna nagħmlu s-sorveljanza f'dak li għandu x'jaqsam il-ħasil tal-flus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.